Merħba l-isegwaċi kollha tal-Kamra Sportiva, illum bit-bissima Manchester United 1, West Ham xejn, u xi tmien tal-logħba dik. Kien tmien tal-logħba kif jgħidu a breathtaking end of the game, ġifieri naħseb kienet logħba sabiħa kemm speċjalment għan-newtrali u għalina tal-Manchester United is-supporters kien taqtuh ta' nifs, però r-riżultat ġibnieh u nagħtu mertu wkoll lill-iskwadra kollha li nexxinna għal darb'oħra inżommu clean sheet ukoll nirbħu il-partita. Ġifieri nagħtu mertu kemm lil Marcus Rashford tal-mid goal tiegħu, naħseb kien goal sabiħ ħafna illi ferraħna bħala supporters tal-United u forsi wkoll permezz ta' dak il-goal qegħdin naraw ukoll il-Marcus Rashford jitjieb ukoll mhux ġast fil-kwalitajiet li diġà magħruf għalihom fosthom l-speed imma wkoll illi jiskurja wkoll fl-arja, wkoll qed ikun ta' tret fil-arja. Rajnih diġà jiskurja gol bir-ras fl-Europa League u rajnih ukoll illum illi kien gol mhux faċli wkoll għaliex il-grinta li ura biex jitfa' lilu nifsu f'dik il-pożizzjoni sabiex jista' jiskurja dak il-ballun ma kienx faċli u naħseb kien gol illi jagħti juri kemm Marcus Rashford ukoll jagħti jikber fil-logħba tiegħu. Nagħtu mertu wkoll lil Christian Eriksen għall-assist ta' dak il-gowl. Christian Eriksen illi qed jagħmel differenza kbira fit-tim tal-United u tip ta' plejer li tridu fit-tim għaliex jista' jikkontrolla għalhekk ħafna il-midfield. Imma apparti li nigglorifikaw il-min jiskurja l-goals, min-naħa l-oħra importanti ħafna once again li nagħtu mertu lid-difiża u ħanagħti mertu kbir ukoll apparti lil Martinez u lil Dalot u lil Maguire ukoll li fl-aħħar tal-partiti naħseb ikklirjaw ħafna blalen tajbin. Maguire fl-arja kif ukoll fl-aħħar ukoll kellu clearance tajba ħafna. Nagħtu l-ikbar mertu lil David De Gea. Ma ninsewx David De Gea kif din il-ġimgħa kien magħruf illi mhux ħajkun parti mill-iskwadra provviżorja tal-World Cup ta' Spanja u kif irrisponda. Ġifieri da seta' kien ġida motivat u jkollu prestazzjoni illi forsi tiġġustifika għalfejn il-coach ta' Spanja ma għażlux, imma minflok iddemotiva ruħu ta' risposta li kemm l-Spanja naħseb li l-coach ta' Spanja kif ukoll l-United ukoll għaliex ma ninsewx li bħalissa hemm ħafna dubji kbar jekk hux De Gea se jkun qed iġeddet il-kuntratt mal-United. Jiġifieri jiena naħseb wara 3 saves bħal dawk 3 saves illi tawna 3 punti u naħseb fuq dawk it-3 saves De Gea kien jixraqlu il-logħba li jirbaħ il-logħba tal-partita. Naħseb ta' ħafna food for thought lill-coach tagħna Erik ten Hag u hekk nieħdu pjaċir dis-sena qed nara xi pożittiva ħafna fil-United hija illi meta il-players qegħdin jiġu kritikati mill-medja posthom l-oħrajn nafu kemm il-medja Ingliża tħobb tniggess ħafna il-players fl-opinjoni tiegħi speċjalment il-barranin ngħid. Qegħdin kollha jagħtu risposta lura. Ġifieri bdejna l-istaġun ħafna kritika fuq De Gea u rrisponda. Dal-aħħar ukoll kien hemm ħafna kritika wkoll lil Fred ukoll li fost l-ewwel wieħed li kritikajtu illi dal-aħħar qed ikun ħafna aktar effettiv Fred u naħseb ukoll illum apparti li kellu impatt tajjeb kif daħal fil-logħba seta' wkoll għalaq il-logħba b'dak il-header ukoll fl-aħħar li forsi kien jifrankalna dik il-kedda tal-aħħar ukoll. Imma naħseb kien żventurat ukoll li ma daħalx dak il-ballun, ġifieri mhux ħanatu it-tort il-Fred li ma skurjax, naħseb kien żventurat fiha wkoll. U apparti Fred ukoll naħseb Martinez ukoll l-istess ħaġa ma kienx beda l-istaġun bl-aħjar mod
Però issa qegħdin naraw il-Martinez li huwa blata u li forsi hija sorpriża wkoll, ġifieri meta tqis li dan fl-istatura fisika tiegħu huwa quite player żgħir. Però għandu grinta enormi, għandu intelligenza tal-logħba, jkun fil-pożizzjonijiet it-tajbin u naħseb ukoll se jkun suċċess kbir mat-tim tal-United. Fl-ewwel half naħseb li konna l-aħjar tim, konna tim, jiġifieri naħseb once again konna maqudin, però setgħu kien affarijiet ukoll kienu forsi ftit aħjar ukoll, jiġifieri kien hemm mumenti fejn għalkemm bdejna nżommu l-possess ukoll ma kenniex dik il-cutting edge fuq il-West Ham. Imma konna xarb ħafna, speċjalment meta bdejna nitilfu l-ballun. Konna xarb ħafna li rajna l-ballun nerbħuh lura mill-ewwel. U dik hija xi ħaġa li forsi ma rajniex forsi fis-snin ta' qabel u issa qegħdin narawha kemm il-possess apparti li nippruvaw ma nitilfuhx malaj. Meta nitilfuh huwa importanti li inti tarġa' terbħu kemm jista' jkun malaj. Jiġifieri ma konna fl-ewwel ħaf taħt l-ebda tip ta' assedju u naħseb ikkontrollajna l-logħba tajba wkoll hemmhekk. Fit-tieni taqsima ukoll ma kienx hemm bidliet fejn jidħol United, jiġifieri kif beda it-tieni ħafa xi mbagħad fl-aħħar bdejna nagħmlu bidliet, jiġifieri fosthom li daħal McTominay u daħal Fred ukoll. Però l-West Ham tiebu. Fit-tieni taqsima l-West Ham tiebu u ovvjament kienet allura logħba naqra li kienet naqra ftit iktar diffiċli milli kienet fl-ewwel taqsima. U t-tim irrisponda tajjeb għaliex irnexxilna xorta waħda taħt l-aħħar 10 minuti nżommu l-West Ham kwieti u naħseb dik kienet forsi xi ħaġa li tidda supponta wkoll lil David Moyes illi meta kellhom il-possess il-West Ham ma rnexxilhomx forsi jkunu daqshekk ta' theddida l-United taħt l-aħħar mumenti kif diġà qed. Huwa riżultat li jħallina issa within touching distance mat-tielet post, jiġifieri huwa riżultat li jekk nerbħu l-logħba in hand li għandna u riżultat li tellana fir-raba' post, jiġifieri nkunu qbiżna li Newcastle li bħalissa qegħdin huma fir-raba' post u allura imma għandhom logħba żejda aktar mill-United. U kif ukoll jekk nerbħu dik il-logħba wkoll niġu fit-tielet post jiġifieri punti daqs it-Tottenham. Li hija xi ħaġa li tkun tista' tibdilna wkoll pedina importanti biex inkomplu nħarsu l-qudiem. Fejn iħallina ma' riżultat long term, jiena naħseb fil-waqt li trid tibqa' tkun looking forward li tkun 6 punti taħt il-Manchester City u 8 punti taħt l-Arsenal. Għalkemm għadu kmieni naħseb huwa xorta waħda hija diffiċli biex nippruvaw nimmiraw biex nkunu ta' theddida wkoll għall-Premier League u ngħid mhux għax il-punti ma jiġux irkuprati, però naħseb li l-iskwadra din narawha wkoll li mhijiex l-ikbar skwadra u dik hija ta' concern meta tikkompara l-iskwadra tagħna ma' dik tal-Manchester City li fl-opinjoni tiegħi naħseb li ħajkunu huma li jerġgħu jerbħu il-Premier League. Jiġifieri naħseb at this stage rridu nimxu pass wara pass u ma naħsbux iżżej ma nitfgħux pressjoni żejda kemm fuq il-players kemm fuq il-klabb illi se nkunu qegħdin niċċellenġjaw għal-lig. Jiġifieri ejja nibdew li nippruvaw naslu sat-tielet post għalissa mbagħad naraw jekk Manchester City jibdew ifallu, jekk Arsenal jibdew ifallu wkoll. U nibqgħu hemmhekk nistgħu nibdew nemmnu, imma issa naħseb li għadu kmieni wisq biex nibdew nitkellmu fuq xi challenge għal-lig għall-Premier League. U ma rridx ninsaw ukoll li dan ir-riżultat ukoll ħallina 7 punti fuq il-Liverpool. Jiġifieri min kien jobsor li dis-sena se nkunu at this stage 7 punti fuq Liverpool. Hija xi ħaġa li żgur ma kontx nemmen, anzi Liverpool kont se nqishom jiena li huma ħajkunu il-main challengers tal-Manchester City u allura li tara li qegħdin 7 punti fuq il-Liverpool tinduna kemm fil-futbol l-affarijiet jistgħu jinbidlu malajr ukoll. Għandhom l-injuries tagħhom kif ikollu kulħadd, però
things in football can quickly change, ġifieri kif qal toġobni ħafna Erik Ten Hag ukoll qal li eras come to an end mhux qed ngħid li spiċċat l-era tal-Liverpool bl-ebda mod u dawk inħalli l-analiżi f'idejhom, però bħala parti tal-United qegħdin nieħdu pjaċir li timijiet bħal qabel konna għandna xi 7 snin jew 6 snin sabiex inkunu nistgħu nersqu lejhom. Illum qegħdin naraw il-United li qegħdin jersqu s-saħħa lejn timijiet bħal Liverpool għaddejniehom għal dis-sena u forsi jista' jargumenta li bħalissa wkoll l-iskwadra tal-United mhux ħanajt forsi aħjar minn tal-Liverpool, però il-fatt li qegħdin niddiskutuha il-fatt li qegħdin niddiskutu wkoll jekk għandix ċans għalik hija xi ħaġa ta' progress għaliex sa sena ilu, sentej ilu, żgur li dik ma kienet tkun qatt a topic for discussion. Il-logħbiet li ġejjin huma kontra Sociedad, Real Sociedad ta' fl-Europa League hija logħba li tista' jew trabbaħna l-grupp jew inkella neqpaw fit-tieni post. Naħseb hija logħba l-importanti li nħedu bis-serjetà jekk nerbħu l-grupp forsi jista' jkun innevitaw timijiet li għadhom kemm ġew eliminati miċ-Champions League fosthom Barcellona u jista' jkun ukoll Juventus ukoll, ġifieri naħseb li nieħdu l-logħba bis-serjetà kontra s-Sociedad. Hija importanti ħafna belha fl-istess ħin jiena ngħid li inti jekk terbaħ tazza ma tistax toqgħod tiddependi li ma tiġix ma' dak u mal ieħor. Ġifieri eventually you have to be ready to face any opponent that you might be pitted against. Ġifieri ma noqgħodux imbagħad inħarsu iż-żejjed morru għand Sociedad nagħmlu l-logħba tagħna jekk nistgħu nerbħu differenza ta' 2 goals ikun tajjeb ħafna, però jekk nispiċċaw it-tieni wkoll imbagħad inħarsu l qudiem lejn l-opponent li naraw ma' min niġu fit-tazza wkoll. Fil-lig, il-logħbiet li jmissu huma kontra Aston Villa u kontra Fulham. Naħseb huma ġiex logħbiet importanti ħafna, naħseb importanti nieħdu 6 punti minn dawk il-ġiex logħbiet biex inkomplu nibnu fuq il-pedini sodi li issa għandna fl-iskwad fil-tejbil, fil-klassifika u naħseb jekk nerbħu dawk iż-żewġ logħbiet u mbagħad ikun hemm il-wafqa tal-World Cup u naħseb inkunu għalaqna l-ewwel parti tal-istaġun mod tajjeb ħafna meta tqis kif bdejna. Ovvjament wara l-World Cup ħadd ma jaf se jiġri, ġifieri bħalissa probabbli staqsi lill-supporters ta' Arsenal naħseb jgħidulek isma' naħseb nixtieq li kważi ma ġietx xejn il-World Cup mhux ġejja xejn għaliex jista' jkun li wara l-World Cup sakemm tarġa' taqbad ritmu jista' jkun li ma ssibx l-istess forma li tkun qiegħed bħalissa u daħ japplika t-timijiet kollha inkluż il-United, inkluż l-Arsenal, inkluż is-City. Probabbli hemm timijiet forsi li mhumiex sejrin daqshekk tajjeb bħalissa fosthom Liverpool u Chelsea probabbli argumentaw lek li ġejja l-wafqa ġejja fl-aħjar żmien għalihom. Però kuntenti once again rebħa clean sheet oħra, ġifieri inna ma nżommu daqshekk clean sheet kemm niftakar l-United għal żmien twil u huwa xi ħaġa li qed tagħmilna kuntenti ħafna bħala partitarji tal-United u nittamaw li issa li ovvjament nafu li Varane imweġġa neqpaw naraw ukoll il-Maguire li jitjieb. Jiena naħseb illi għal min forsi Maguire mhuwiex il-favorit ta' ħafna inkluż tiegħi wkoll, però ma ninsewx illi Maguire ukoll huwa mal-Ingilterra rajnih kemm il-darba jilgħab tajjeb. Mal-United ukoll fil-bidu ma kienx il-plejer li forsi jiġi kritikat daskemm jagħtissa, ġifieri ma ninsewx illi Maguire ukoll jekk forsi il-coach u l-players u s-supporters jemmnu fih jista' jkun ukoll li jagħtina risposta lilna ukoll. Bħala parti tal nemmen li dejjem għandna nissapportjaw il-players tagħna aktar milli isna nagħmlu xi gwerra kontrihom. Ovvjament ma nemminx li għandna nagħtu countless opportunities lil players, da maħniex qegħdin klabb żgħir, klabb enormi l-United u naħseb hemmhekk ovvjament il-players importanti li meta jiġi ċans jieħduh. Bħalissa ġi ċans għaliex hemm l-injury ta' Varane, Lindelof illum kien ma jiflaħx allura Maguire kellu l-opportunità perfetta sabiex juri wkoll li jisma'
mhuwiex plejer spiċċut u għadu jista' jagħti u jkun ta' kontribut lit-tim tal-United. Min-naħa tiegħi dak kollox għall-analiżi Manchester United kontra West Ham. Riżultat ovvjament pożittiv, seta ma kienx pożittiv ovvjament, seta riżultat mar wot ieħor kienet faċli tispiċċa draw fl-aħħar il-logħba u forsi minn aħna biex nargumentaw forsi li l-West Ham forsi kien jistaqilhom ukoll id-draw, però wkoll il-logħba ma ninsewx li ċans li kellu Fred il-logħba seta' tingħalqet qabel ukoll, ġifieri seta' spiċċat ngħid xejn seta' kważi ngħalqet ukoll fl-ewwel ħaf, ġifieri u seta' mbagħad finalment spiċċat mod ieħor ukoll fl-aħħar. Però għalhekk inti imma aħna jkun hemm forsi ħargumenta li kienet fortuna, imma ngħidx li kienet fortuna għandek goalkeeper li huwa eċċellenti fit-tim. Apposta, ġifieri għalhekk trid goalkeeper li taf meta jiġu l-mumenti se ssibu hemmhekk u goalkeeper bħal David De Gea allura jagħmlulna kburin li aħna partitarji wkoll tal-United. U nifirħulu wkoll lil David De Gea. Ġifieri llum nifraħ ħafna lil David De Gea u kif ukoll lil Marcus Rashford li jiskurja il-mid goal tiegħu u nittamaw li jibqa' wkoll jiskurja fil-kuluri ta' Manchester United. Nagħlaq dan il-video billi nagħti l-linja li ċomba li ser ikun qed jagħtina l-analiżi tiegħu tal-logħba Torino kontra Milan. Saħħa lilkom u nsellmilkom. Tajjeb, ħbib tiegħi Milanisti u anke mhumiex illum ma tantx ikun video sabiħ, anzi ħajkun video li nisvoga. Għal min isegwini anke fuq YouTube jista' jkun jaf illi żvogajt hemmhekk ukoll. U dan għaliex illum it-tort interess Stefano Pioli. Minix nikkritika lil Pioli u ngħid li mhuwiex coach, jew li ma rridux jiffirma il-kontrat ġdid. Anzi, nispera li jsir kemm jista' jkun malajr. Però llum żbalja f'ħafna affarijiet. Min issa nitkellem kontra formazzjoni il-bidu tagħha l-ewwel 11. Dan għaliex jiena meta rajt għatteh formazzjoni tajba. Jiġi mis-sena ngħid issa tlifna kontra. Le. Però fit-tmiem l-ewwel taqsima qbilt ukoll li jitlu proprju dawk it-tliet players li daħlu. Biss ma qbilx ma' min inqala. Nifhem illi inqala Diaz għax ma kienx il-logħba tiegħu, kienet logħba fiżika u Diaz il-fiżiku mhux il-forte tiegħu żgur. Nifhem u li jidħol dik it-tilare floku. Nifhem li jidħol Serginho Dest minn flok Kalulu ħabba miskin problema li għandu fajneħu nisperaw li mhix problema fit-tul. Dan għala daqqa u jidher li d-daqqa baqa' tafet 10 minuti kwarta wara d-daqqa baqa' jħoss għajneħ ġifieri. Jidher li hemm problema fajneħ. Ma qbilx mal-aħħar bidla. Rebic li qbilt li jidħol minn flok Leao mhux minn flok Messias. Minn flok Leao. X'għamel Leao fl-ewwel ħaf ċomba ma m'hemmx xejn veru. Imma ma tistax taqla top player tiegħek fl-logħba li inti qed titlef ngħid b'xejn. Jekk imbagħad sal-65 minuta dan jibqa' ma jċaqlax, hemmhekk iva. Hemmhekk naqla lil Leao biex indaħħal li ġiru u nġib il-Origi fuq xelluk u ġiru fl-attakk. Kif fil-verità Pioli spiċċa għamel. Imma Rebic kont indaħlu flok Messias.
Imma Messias kun jattawan ġom man tandek għalih, naf li minn ħajajtek. Veru li jena minni xifen ta' Messias. Pero meta kien hemm bżonn ngħid li kien għamel logħba tajba għamel. Illum ma għamel xejn ta' l-gol. U din tistgħu tikkonferma għal min irid meta tajt il-paġella tiegħi fuq il-Milanista Maltese fuq YouTube. Tistgħu issegwu biex taraw dak kollu li qed ngħid qedtu diġà hemmhekk. Għax dik hija l-verità. Ma tistax taqla gow, xi ħaġa li mhux pjoli, ma tistax taqla żewġ gows minuta. Żewġ gows minuta. U mbagħad tippretendi li tirranġa l-logħba. Nifhem inni ma tistax tibdel bler dak il ma tistax mhux ma tistax. Ma tantx tagħmel sens li tibdel bler dak il-ħin li taqla l-ewwel jew t-tieni gowl. Nifhem li tibdel fil-halftime, imma hemm mod u mod. Żbalja fuq l-iżbalja llum. Barra li jagħmel il-biċċa li biex magħha ta' Rebic issa jekk hawn min ma jaqbilx miegħi għandu kull dritt ta' anzi ikbuhom fil-kummenti jekk tridu. Għax bħalma tafu dan il-video jitla' anke fuq il-YouTube channel tagħna ta' Kamra Sportiva tistgħu anke tikbulna hemmhekk barra fuq Facebook. Barra l-bidla ta' Leo Rebic, il-żball ieħor iddaħħal il-benna ser minn flok tonali. Nifhem eħna l-erba' daka faqqal fl-xmum. Nifhem illi l-erba' hemm logħba importantissima kontra Red Bull Salzburg iva, imma ma tistax titfallik lura. Bit-telfa tal-lum ġejna 6 punti taħt in-Napli. In-Napli li ma jridu jieqfu b'xejn. U aħna morna u għadlhom żejdu 3 oħra ma li għandkom. Ħajġu 6. San-Napli missom mal-Atalanta l-weekend li ġej. Jekk ma jfallux, jekk ifallu, xorta mhux tajjeb, għamlu għalli jitilfu. Mhux se tiġri da, ma ngħidu għalli jitilfu. Ġu 3 punti taħtom nerġgħu. X'ħadna? Xejn. Għax fottejna kollox kontra Torino. Li bir-rispett kollu. Ma Torino labna. Kull timi tikloba iva. Però nitlef 2-1 man Napli. Flobba li labna tajjeb bħalma tkellimt. ċetta, kiex ħaqna, ma mhux bħallum. Speċjalment fl-11, fl-ewwel taqsima, 11 il-tiġieġa. Daw il-Milan ta' għalfejn għandna da fuq il-flok. Jirrappreżenta li aħna champions tal-Italja. Ma tistax tajjeni. Labna nhar it-tlieta ma Dinamo Zagreb 5 ijiem ċans. U nhar it-tlieta ma nagħmilniex logħba li ħriġna enerġiji kbar minnha. Straħu xi plejers. Dan istess Milan. Fallejna żewġ chances l-ewwel 8 minuti. Ma nistax nifhem x'ġara l lejgħu. Spiċċat il-logħba. Diet nitlob biss, ma smajt xejn, li lejgħu m'għandu xejn biex inqalgħu. Għax jiena qed nara stramba u nibqa' ngħid li stramba, x'jiena wkoll kif anke l-kummentatur għal mirra l-logħba bil-kummentarju Taljan, il-kummentatur qal entra Rebic għal postu di lejgħu. Dak kien it-tonalità tiegħu għal min ma jifhimx bit-Taljan kienet jidħol Rebic minflok lejgħu. Insu li kif jista' jkun lejgħu? Għax veru stramba. U ddaħħal il-benna ser, taqla l-tonali meta Pobeka kellu jitkaċċa. Għax il Pobeka jew għax ħass ħafna l-logħba peress li kien ma' Torino, jew ma nafx, però l-ħin kollu jiffawli. U rridu nirringrazzjaw il-Labissa li ma tkeċċiex. Dwar il-gow tal-Milan, jien nemmen li iva Messias imbuttaħ lil Buongiorno. U x'in imbuttaħ dan telef il-bilanċ. Issa jista' jkun li telef il-bilanċ iktar biex jigwadanja mis situazzjoni, iva, jista' jkun. Però jena nemmen l-imbottatura seta tiġi evitata. U l-gols kieku naħseb kieku tħassar ma konna jġi. M'għandix ngħid aktar, hemmnuni li l-ewwel netta jien u t-tieni inkazzat. M'għandix qed nitkellem aktar fuq din il-partita. Nfakkarkom biss li
għandna l-YouTube channel u dawn il-videos li jitilgħu fuq Facebook jitilgħu wkoll fuq YouTube channel ta' Kamra Sportiva. Il-lejl it-tajjeb aħna niltaqgħu nhar-l-erba' li ġej. Jiena ovvjament nagħmel il-video l-erba' ma nafx meta ħajntu wara nsejt bl-amment. Ta' Milan Salzburg sa dan it-tant u b'saħħitkom il-lejl it-tajjeb. Forza Milan!